Għalkemm normalment il-Pulizija ma joħorġux stqarrija b'reazzjoni għal rapporti li jidhru fil-midja, il-Korp tal-Pulizija qal li r-rapport tat-Times jinkludi asserzjonijiet li mhumiex korretti ta' minkejja li fl-ebda parti tal-istqarrija ma jgħidu liema partijiet tar-rapport qed jirreferu għalihom u lanqas ma jgħidu li r-rapport kollu hu skorrett. L-istqarrija tal-Pulizija tgħid li talbiet li saru skont il-liġijiet tat-taxxa m'għandhomx x'jaqsmu ma' dak indikat f'partijiet tar-rapport imsemmi. Din id-dikjarazzjoni ma tgħidx għal liema talbiet qed tirreferi. Però l-unika referenza ta' dan it-tip li għamlet it-Times kienet talba li għamel Robert Tabella dwar Bernard Grech, mhux ċar jekk il-Pulizija hix tiċħad jew tikkonferma li t-talba ta' dan it-tip effettivament saret. Intant fl-ebda ħin tul l-istqarrija il-Pulizija ma indikat li se taċċessa ċezz tal-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gerti jew ma ċaħdet li tali ċezz mal-Prim Ministru jeżistu. Minkejja din l-istqarrija li ħarġet mill-Korp tal-Pulizija sa issa ebda dikjarazzjoni ta' ċaħda mill-Prim Ministru.